Il-ħamis wara nofsinhar l-Awtorità Maltija Riżorsi ħabbret żieda fil-prezz tal-fuel. B'effett mill-1 ta' April, il-petrol se jiżdied b'4 ċenteżmi tal-euro. Dan fil-waqt li d-diesel se jogħla bi 3 ċenteżmi. Żidiet oħra kienu mħabbra fil-prezz tal-petrolju, hekk kif b'effett mill-1 ta' April se jiżdied b'2 ċenteżmi. Il-gasoil se jogħla b'ċenteżmu. Dan fil-waqt li t-tin fuel oil tal-200, 450 u 900 olew b'44, 50 u 58 euro rispettivament. Fi żviluppi oħra l-MRA ħabbret ukoll li żiedet il-profitt li sidien tal-pompi tal-petrol jistgħu jagħmlu mill-bejħ tal-fuel bi 8 mill-eżmi tal-euro. Dan ifisser li l-massimu li jistgħu jagħmlu sidien tal-pompi tal-petrol issa se jkun ta' 6 ċenteżmi u nofs fuq kull litru. It-talba tal-operaturi tal-pompi tal-petrol kienet dik li l-profitti tagħhom jolew b'aktar minn 3 ċenteżmi fuq kull litru. F'kummenti lil dan l-istazzjon, Sergio Camilleri, Viċi President fil-Kumitat fih dan il-GRTU li jirrappreżenta s-sidien tal-pompi, qal li għalissa se jaċċettaw din iż-żieda minima biex ma jkomplux jabbu aktar pis fuq il-konsumaturi. Madankollu qed jistennew li d-diskussjonijiet bejn l-MRA u l-operaturi tal-pompi ikomplu.